Laqda mużikali Immakulata Konċizzjoni tal-Ħamrun ser tkun qiegħda terħila lejn ir-raħal ta' Fatima fil-Portugal fil-post fejn seħħet id-dera tal-Madonna fejn hemmhekk mistennija tiġi ċċelebrata qudiesha bil-Malti biex imbagħad aktar tard matul dan il-vjaġġ laqda ser ikollha l-okkażjoni li tieħu sehem f'kunċert fil-Knisja ta' San Sebastian ġewwa Lisbona. Finalment laqda ser tiċċelebra qudies oħra din id-darba fil-post fejn twilet Sant Antnin fil-Knisja ddedikata lilu stess fl-istess belt. One News tkellem mal-Assistent Segretarju tal-Laqda Mużikali Rejfil Xerri li qalilna kif dan kollu huwa parti minn numru ta' ċelebrazzjonijiet brabta mal-45 anniversarju tal-Laqda kif ukoll il-150 sena mid-domma tal-Immakulata Konċizzjoni. Fil-fatt din hija t-tieni mawra diġà f'April li għadda konna ġo Lourdes fi Franza u issa Laqda Mużikali Immakulata Konċizzjoni flimkien mal-parroċċa sejrin nagħmlu t-tieni mawra tagħna issa darba fil-Portugal ġewwa Fatima.